Ġuvni ta' 18-il sena li joqgħod ir-rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara li tilef il-kontroll tal-mutur li kien qed isuq u waqa'. L-inċident seħħ l-ħabta tal-11 ta' filgħodu fi trakka ta' Taqali. Huwa kien assistit minnu fih minn tim mediku li kien preżenti fil-post u tieħed l-isptar għal aktar assistenza permezz ta' ambulanza. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji. Il-Maġistrat Dr. Filip Galja Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Sewwieq ta' mutur ta' 36 sena minn Naxxar indarab gravi filwaqt li sewwieq ieħor ta' mutur, raġel ta' 35 sena minn Taxbix indarab ħafif f'inċident f'Ħalluqa. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu fi vjal l-Avjazzjoni Ħalluqa. Il-Pulizija marret minnu fih fuq il-post u minn stħarriġ preliminari riżulta li kienet seħħet ħabta bejn mutur Suzuki misjuq minn raġel ta' 36 sena minn Naxxar u mutur Honda misjuq minn raġel minn Taxbix. Iż-żewġ sewwieqa ngħataw lajnuna minn tim mediku tieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar attenzjoni medika. Aktar tard ir-raġel ta' 36 sena ġie ċertifikat li weġġa gravi filwaqt li xufier ieħor kien iċċertifikat bi ġrieħi ħfief. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq il-każ.